Skont il-Gvern sa xahar ieħor se tkun bdiet topera l-estensjoni tal-Power Station ta' Dellimara. Skont il-Gvern ukoll s'Ottubru tas-sena d-dieħla se jkun qiegħed jopera l-Interconnector. Minkejja dan iżda il-Gvern ma jridx jagħti garanzija lill entitajiet bħall-Assoċjazzjoni tal-Lukandi u Ristoranti li dawn se jġibu magħhom roħs fil-kontijiet tad-dawl. Jikkonferma dan Tony Zara, President tal-MHRA, li waqt il-Breakfast News tawan qal li l-Awtorità tar-Riżorsi li tirregola l-kontijiet tad-dawl ma tat ebda garanzija lilhom li dawn il-kontijiet se jorħsu. Le, m'hemm l-ebda garanziji xejn. Li ħajorħsu xorta. Le. Dan minkejja li dawn il-kontijiet huma l-akbar spiża l-industrija tal-lukandi u r-ristoranti. Però il-problema tagħna hija l-ispejjeż tagħna żdiedu wkoll. Allura ir-revenue illi għamilna kollu qed jittiekel mill-ispejjeż. U aħna allura bħala organizzazzjoni għadna fejn qed immorru dawn l-ispejjeż. U l-ispejjeż l-iktar żewġ charges kbar illi hemm hija l-enerġija. Tul l-istess intervista l-kellim ewlieni laburista t-turiżmu Gavin Gulija qal li l-piżijiet imposti mill-Gvern qed inaqru s-sostenibilità tat-turiżmu. Dawn il-gains li qegħdin jagħmlu, daw qed joħodhom il-Gvern fi forma ta' taxxi, fi forma ta' tariffi. U allura il-profitabilità livelli, il-gross operating profit tal-operaturi qiegħed jinżel sena waħda wara l-oħra. U dan jaffettwa is-sostenibilità fit-tul fil-qasam tal-industrija tat-turiżmu.